Ġie inawgurat investiment ta' aktar minn 2,200,000 euro minn Delicata Winery. Dan il-proġett li hu kofinanzjat minn fondi Ewropej jikkonsisti f'makkinarju tal-aqwa kwalità u li minnu jgħaddu l-fliexken tal-ħġieġ qabel jimtlew bl-inbit. Dan l-investiment ġie inawgurat mill-Ministru għall-Agrikoltura u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo u mis-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet. Dan il-proġett huwa meqjus wieħed ambjentalment sostenibbli u li jopera b'mod effiċjenti fl-użu tal-enerġija. Jinkludi sistema fotovoltaika u l-insolazzjoni tal-maħżen tal-inbit fil-fliexken. Iċ-ċermen ta' Delicata Group George Delicata saqa li l-kumpanija Delicata f'dan l-investiment rat li żomm b'mod konsistenti il-kwalità tal-imbejjed tagħha. Iżda dan il-makkinarju l-ġdid qed jinkorpora wkoll l-aħjar prattiki għal konservazzjoni tal-ilma u tal-enerġija kif ukoll sistemi ta' tindif fil-post. Il-Ministru Anton Refalo nota kif investimenti ta' dan it-tip qed ikomplu jollu l-livell tal-prodott lokali. Din id-darba l-inbit magħmul mill-għeneb maqtuħ mill-Għeliqi Maltin. Aħna min-naħa tagħna bħala gvern lesti u kommessi li ngħinu investimenti bħal dawn għax wara kollox ukoll dawn jġibu lejn Malta niċċa ta' kwalità li hija t-turiżmu lejn il-gżejjer tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet irrimarka kif blajnuna ta' madwar 850,000 euro minn Fondi Ewropej Delicata Winery se jkunu qed itejbu l-kwalità tal-prodott tagħhom permezz ta' investiment kemm fit-tagħmir kif ukoll fl-infrastruttura. Illum rajna mhux biss kif isiru l-affarijiet imma għalfejn isiru l-affarijiet u jtina dak l-impetu bħala gvern biex inkomplu nagħmlu dak l-investiment neċessarju biex nagħmlu iktar skemi sempliċi, iktar fondi aċċessibbli għal dawn il-kumpaniji tagħna, n-negozji tagħna biex ikomplu jikbru. Tikber l-ekonomija, ikompli tħol l-intritu tal-gvern u nkunu nistgħu ngħinu iktar il-minu fil-bżonn.